L-edukazzjoni iċċavetta għal mobilità soċjali. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela waqt l-ewwel workshop organizzat mill-Partit Laburista fl-Emkast ta' Raħal ġdid bl-isem ta' Malta ta' ħiliet bilan li jindika triq kif ikompli jissaħħaħ l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Dan qed isir fi sfond ta' diversi attivitajiet skedati fl-okkażjoni tal-Konferenza Ġenerali bit-tema Insaħħu Malta tagħna li qed issir tur din il-ġimgħa. Il-Prim Ministru qal li l-edukazzjoni itan tal-qalb kulħadd u ċ-ċavetta tal-mobilità soċjali qal li rridu nsaħħu Malta tagħna billi ninvestu fil-ħiliet tan-nies. Huwa tkellem dwar ekonomija fejn sa ftit ta' żmien ilu ma kienx hawn studenti biżżejjed fil-qasam ta' snajja u għalhekk kien hemm il-miżura fil-manifest elettorali Malta flimkien biex jinfetaħ ċentru ta' snajja fl-Emkast. Il-Prim Ministru ħabbar li f'Settembru tas-sena d-dieħla se jinfetħu l-applikazzjonijiet u fl-2025 dan iċ-ċentru jibda jaħdem. U għal din il-miżura se tkun tant importanti biex nibqgħu noħolqu ekonomija Maltija mill-Maltin għal Maltin. Għalli se jkun istitut li sejn fil-ħiliet ta' ħafna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-emenda fl-istipendi u qal li l-Partit Laburista tikompli jinvesti fihom. Għalhekk fakkar fil-miżura li jiżdiedu l-korsijiet b'aktar stipendi. Fl-aħħar ringrazzja d-diskussjonijiet li seħħew biex il-Partit Laburista jibqa' wieħed ta' dialogu man-nies. Sa dan it-tant id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li Malta qatt ma kellha kwalità ta' ħajja tajba daqskemm għandha llum u l-prinċipju tal-Partit Laburista jibqa' li kull persuna fis-soċjetà tagħna tkun tgħix ħajja sana. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista se jintlaħaq nhar il-Aħad li ġej 8 Ottubru b'diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt Valletta.